Fit-tweġiba parlamentari li tal-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo, intqal li b'kollox kien hemm 604 studenti li fallew l-iskola b'mod regolari u mingħajr awtorizzazzjoni. Fost il-miżuri li qed jittieħdu hemm dak ta' monitoraġġ aħjar tal-attendenza, il-ġbir ta' iktar tarif u iktar għarfien mill-prinċipali tal-iskejjel. Iżda hemm ukoll pjantazzjoni li ttieħed biex ikun indirizzat l-assentejiżmu li minnu nnifsu wassal għal ħolqien ta' numru ta' programmi li l-iskop tagħhom kien biex l-istudenti ma jintilfux mid-dinja akkademika. Id-direttur tas-Servizzi tal-Appoġġ fl-Iskejjel Nazzjonali Sandra Cortis irremarkat kif apparti l-programmi sar enfasi wkoll fuq is-servizzi infushom. Allora saru programmi fejn għandek l-ALP, l-Alternative Learning Program, għamilna CCP classes, għamilna anki ċertu skejjer programmi apposta biex kemm jista' jkun daw l-istudenti joħorġu l-ħilitajiet tagħhom. Paralleli magħha, u hawnhekk kien ħafna importanti, nista' ngħid li sar investiment kbir fejn jitlu servizzi. Dan fil-waqt li hemm realizzazzjoni li jistgħu jinqalgħu sitwazzjonijiet li anke s-sistema edukattiva trid tadatta għalihom. Anki aħna kellna nixtarru f'dak li nagħmlu u nkunu aktar iffukati u l-esperjenza qed torina issa isma' di ħadmet jew ma ħadmitx. Inkunu koraġużi biżejjed li anki naraw x'qed jaħdem u ma nibżawx kif qed nagħmlu indaħlu sistemi oħrajn. Din il-ħidma kollha għandha filosofija waħda, dik li l-iskola mhix qedem sempliċement għar-riżultati biss. Aħna meta ngħidu skola, mhux l-iskola biex iġġib il-mentalità antika, il-low levels, tajjeb, aħna meta ngħidu skola biex inti tiżviluppa il-ħiliet tiegħek soċjali, emozjonali, l-imġiba tiegħek. L-iskola għandha tkun hemm bħala preparazzjoni għal ħajtek.